Xitawx? Zmiena, u dit telef tip mix-xogħlijiet, però xorta waħda għandna xi nwaslulkom. Illum se nitkellmu dwar il-5 kilometri ta' toroq rurali bejn 5 lokalitajiet. U jibda proġett ġdid fi Vjal il-Lejber in-Naxxar. Ħanibda ejja. Għadhom kif inbnew mill-ġdid 5 kilometri ta' toroq rurali li jaqdu flimkien 5 lokalitajiet fin-nofsinhar ta' Malta. L-ewwel waħda hija triq l-Imqabba li mill-Imqabba twassal iż-Żurrieq. It-tieni waħda hija triq ħalfar, triq twila aktar minn 2 kilometri li taqqat liż-Żurrieq ma' ħalfar. Fil-fatt kien mar iżura Sander ftit ta' żmien ilu. Fl-aħħar net saret ukoll triq Santu Kristu li taqqat Marsa Xlok ma' Żejtun. Dawn it-toroq mhumiex importanti biss għall-bdiewa li għandhom ir-raba fl-inħawi, iżda jintużaw ukoll mir-residenti ta' dawn il-lokalitajiet bħala rotot sekondarji għal toroq arterjali. Jintużaw ukoll minn persuni oħra li jħobbu jmorru għal xi mixja, ġirja jew xi dawra bir-rota fil-kampanja. Għandi bżonn nimxi naqra, ma insomma. Kmieni din is-sena Infrastructure Malta bdiet proġett importanti sabiex naqqas ir-riski ta' aċċidenti fil-bidu ta' Vjal il-Lejber li miħdejn il-Mosta Technopark tasal quddiem il-Knisja tan-Naxxar. Dan jinkludi il-bini ta' roundabout ġdida biex ittejjeb il-konnessjoni bejn 3 toroq li jingħaqdu flimkien viċin il-Mosta Technopark, jiġifieri Vjal il-Lejber minn u lejn in-Naxxar. Triq Franġisku Pisani li tagħti lejn l-inħawi ta' Santa Margherita l-Mosta u triq l-Awstralja in-Naxxar. Permezz din ir-roundabout se jonqos ir-riskju ta' aċċidenti bejn dawk li jkunu ħerġin minn daw it-toroq. Il-proġett se jinkludi il-bini tar-roundabout ġdida u għatta pedestrian crossings għal dawk li jkunu għaddejjin minn daw it-toroq bil-mixi. Se jinħoloq ukoll xi spazji ta' parkeġġ ġodda u spazji riservati għal karozzi ta' persuni b'diżabilità. Fl-istess waqt se jibnew ukoll kanali għal ġbir tal-ilma tax-xita li jkun nieżel minn Vjal il-Lejber. U dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Tinsewx, għal aktar aġġornamenti għafsu like Jew subscribe.